Minkejja l-appelli ta' numru ta' attivisti, NGOs, professjonisti u ambjentalisti, il-gvern qed jibqa' ma jirtirax l-abbozzi tal-liġi kif ippreżenthom brabta mal-iżvilupp. U wara li din il-liġi jippruvaw jimbuttawha baxx fl-eqel tas-sajf u fl-aħħar seduti tal-Parlament, il-Ministri tal-Labor qed jibqgħu jagħtu x'jifhmu li l-liġi li qed tara kritika qawwija minn kull faxxa tas-soċjetà mhux sa tiġi rtirata. Dan minkejja li l-NGOs qed jisħqu li Roberta Bela u sħabu għandhom jagħtu widen lill-Partit Nazzjonalista u jirtiraw l-abbozzi kif huma miktubin għad-detriment ta' trasparenza u ċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Tantu hekk illi wara li ġiet ippreżentata l-liġi u wara li l-gvern ta' Roberta Bela prova jaġġilha kemm jista' mingħajr ebda konsultazzjoni, issa l-membri tal-Kabinett wara l-froġa medjatika li qalilhom li jagħmlu l-eks Prim Ministru Joseph Muscat qed jaqblu mal-konsultazzjoni. Il-Ministru Clifton Grima wara li flimkien mal-kumplament ta' sħabu taw is-sosten li l-liġi kif qed jipproponija qabela, issa qed jgħid li hija ovvja illi trid issir konsultazzjoni. Madankollu ħarab totalment milli jwieġeb dwar jekk jaqbilx li għandha tiġi rtirata il-liġi kif qed jappellawlu l-NGOs u l-Partit Nazzjonalista. U ċar illi hemm bżonn bidla fil-liġi. Il-Gvern tkellem ċar ukoll illi ħajkollok konsultazzjoni. Jiena naqbel illi jkun hemm konsultazzjoni. Net News taqsa wkoll il-Ministru Giulia Farrugia b'din tisħaq dwar il-fatt li għandha bżonn issir konsultazzjoni pubblika dwar dawn it-tibdiliet. Narrattiva li waslet wara l-backlash qawwi li rċieva l-Gvern Laburista fl-aħħar jiem. Aħna qegħdin nkunu ċari li din il-liġi se twassal għal konsultazzjoni pubblika u naħseb hemm il-konsens tal-kull ċittadin li l-konsultazzjoni pubblika hija importanti. Ella ssir qabel però f'pajjiżna tgħaddi minn ċikli ta' konsultazzjoni pubblika. Kienu bosta reazzjonijiet li għanqlet din il-proposta ta' tibdil fil-liġi fosthom anke mill-professur tal-liġi kostituzzjonali Kevin Aquilina, illi stqar li l-Partit Laburista fil-Gvern iddikjara gwerra fuq l-ambjent sabiex jaġevola lill-iżviluppaturi. Dan fil-waqt li t-tmexxija ta' Roberta Bela u sħabu saret sintomatika ma' U-turns kolossali u battalja waħda wara l-oħra f'dik li ġiet deskritta mill-ambjentalisti bħala kedda kontinwa kontra l-ebbusija tar-ras tal-Prim Ministru u l-arroganza li bija jmexxi.